am shame. Y encontrar ay ne et sole pan o set el am shame is bahmen da. Bravissimi, bravi ħafna. Kif intkun hawnhekk? Dak l-ewwel. X'qed tfisser lilkom li qed interpretaw kanzunetta li interpretaha wieħed mill-leġendarji kbar fil-mużika Maltija, qed ngħidu għal Sammy Bartolo. U minn ġiet l-idea? Mela, għalija jiena onur kbir li konna l-opportunità li aħna bħala kantanti żgħażagħ biex tajt ikun anke dawk li għadhom tilgħin fil-karriera, qed ikollna ċans interpretaw wirt daqshekk Malti jew li huwa tagħna huwa ta' onur li għall-ġenerazzjonijiet li jmiss ħadu bqgħu jiġu jkantati dak-diski wkoll. U ta' minn ġiet l-idea? Mela jiena fl-ultim mal-vocal coach tiegħi kuna qegħdin naraw naqra x'songs nistgħu nagħżlu. Ġitna f'moħħna l-kanzunetta Ghajnejn Sbieh, hija kanzunetta l-qalbi ħafna, ġieli kantajta qabel ukoll, Cherylis ġieli kantata qabel ukoll, ġifieri konna familjari magħha. Eżatt. Ħbieb itnejli aħna, ġifieri assoċjajna kollox. We joined forces. Mela, xeqtilkom ħafna. Bravi miss. Ħana tin-linja jiena l-kabel lill-korażon il-linja. Grazzi Vittorio, proset ħafna Cherylis u Mark kan fakkarkom.